Il-ħamis wara nofsinhar Austin Gatt ammetta l-ewwel darba li għandu kont bankarju fl-Iżvizzera illi qatt qabel ma kien iddikjara illi għandu. Dan ammettiha l-ewwel darba f'konferenza tal-aħbarijiet imsejħa biex jgħid li huwa mhux ser jirreżenja fuq l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt. Gatt qal li huwa kien iniżżel dan il-kont fid-dikjarazzjonijiet tal-assi tiegħu qabel l-2005. Jirriżulta iżda li minkejja din id-dikjarazzjoni Gatt ħeba dan il-kont bankarju anke mill-Prim Ministru, tant li Lorenz Gonzi lanqas kien jaf bih. Mistoqsi dwar l-eżistenza ta' dan il-kont, Lorenz Gonzi ammetta li hu ma kienx jaf li jeżisti u li sar jaf bih biss fil-konferenza tal-aħbarijiet ta' Austin Gatt wara mistoqsija ta' One News. Il-birħa wkoll il-Ministru Austin Gatt għandu kont bankarju fl-Iżvizzera. Inti kont taf bih qabel il-bieraħ dan il-kont l-ewwel nett? Le, ma kontx naf bih. Intant fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-ħamis, Austin Gatt qal illi ma kellu xejn fuq il-kuxjenza dwar l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt u saħansitra qal li l-kwistjoni kollha hija li l-Partit Laburista qed jipprova jagħmillu frame-up. One News taqsa lil Lorenz Gonzi jekk jaqbilx li l-Partit Laburista qed jagħmel frame-up fuq Austin Gatt. Fil-kummenti tiegħu il-Prim Ministru appoġġja lill-Ministru Gatt. Prim Ministru l-bieraħ kellna l-Austin Gatt li għamel press conference li fl-aħħar mill-aħħar kien qed jgħid li kien hemm frame-up min-naħa tal-Partit Laburista. Inti kif emmintu fuq il-kwistjoni tal-emails, temnu anke fuq dik kwistjoni li qed jgħid li hemm frame-up mill-Partit Laburista l-ewwel mistoqsija? L-importanti huwa x'qal Austin fl-ispjegazzjoni tiegħu, jidher l-ispjegazzjoni kienet ċara u jiena m'għandi xejn inżid ma' dak li qalu. Fil-jiem li għaddew, il-Prim Ministru ddikjara kemm il-darba li huwa qed jemmen lil Austin Gatt f'dak kollu li qed jgħid fuq l-iskandlu tal-loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Malta.